Din il-ġimgħa fil-Parlament kellna sitwazzjoni ħbib tiegħi fejn rajna gvern li l-ewwel biddel kuntratt imbagħad biddel liġi imbagħad saħansitra biddel ir-regoli parlamentari sabiex tgħaddi tiegħu u ta' xi ħbibt tiegħu biex ikonna Power Station esperiment fuq is-saħħa tal-familji Maltin u Għawċin u li għalija ħajħarsu bil-kbir minn bwietom u b'saħħithom. Xi ħadd trid iġorr ir-responsabilità tal-gideb li sar fil-Parlament. Din hija kwistjoni ta' kredibilità, jgħid Joseph Muscat. Kif tista' tafda lill-persuni bħal dawn li jagħmlu gidba politika ta' dan it-tip? Kif tista' tafdhom bl-edukazzjoni ta' wliedek? Kif tista' tafdhom bis-saħħa tal-ġenituri tiegħek? Kif tista' tafdhom li qed jgħidulek il-verità fuq ix-xiri taż-żejt u fuq il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma? Kif tista' tafdhom li qed jgħidulek il-verità dwar l-skandlu tal-Power Station tal-BWSC? Imma s-sitwazzjoni li żviluppat nhar il-ħamis li għadda fil-Parlament mhux se tiddevja l-attenzjoni tal-Partit Laburista minn fuq il-kuntratt skandalus li ffirma gvern mal-BWSC għaliex saħħet il-poplu tiġi l-ewwel. Joseph Muscat żvela kif fost is-subcontractors li hemm inkluża fil-kuntratt, apart il-kumpanija ta' Zarem Vassallo, hemm kumpanija li bħalissa qed tkun investigata fuq livell Ewropew wara li pruvat tixtri Aġenzija Ewropea. Il-lista ta' kumpaniji involuta tagħmel parti minn dawk is-siltiet fil-kuntratt li l-kumpanija Daniża BWSC obbligat lill-gvern biex ma jippubblikax. Joseph Muscat irrefera wkoll għall-attakk bla preċedent li jagħmel il-Ministru Austin Gatt fil-konfront tal-Awditur Ġenerali fid-dibattitu tal-ħamis. Austin Gatt akkuż lill-Awditur b'manipolazzjoni għaliex naqas li inkludi fir-rapport tiegħu xhieda li ingħatat matul l-investigazzjoni. Il-mexxej Laburista qal li jisħerdu nistennew it-tmiem tal-inkjesta li għaddejja fl-Ewropa dwar l-effett dirett li ħallat tibdil fil-liġi fuq it-tender. Waqt id-dibattitu parlamentari, il-gvern beda jipprova jibgħat il-messaġġi li ma jimpurtax li jkollna teknoloġija li tħammeġ, imma l-importanti u li tkun tajba l-but. Joseph Muscat jgħid li għalkemm dan mhux minnu il-messaġġ li qed jibagħtu huwa li l-flus għalihom huma importanti aktar mis-saħħa. Il-mexxej Laburista saħaq li bil-mod kif saru l-affarijiet il-ħamis li għadda min-naħa tal-gvern fil-Parlament, l-iktar bniedem kuntent huwa dak il-persuna li ħa 4 miljun euro f'commissions mill-bejħ tal-Power Station. Joseph Muscat temm jgħid li l-istorja tal-BWSC mhux tal-li ma nalqitx tal-li l-istorja għadha lanqas bdiet. Il-kwistjoni m'hemmx Malta l-ħamra u Malta l-blu. M'hemmx in-naħa ta' fuq u m'hemmx in-naħa t'isfel. Hemm biss is-saħħa ta' wliedna u l-finanzi li joħorġu mit-taxxi tal-Maltin u l-Awċin.